Bix-xogħol tridimensjonali tiegħu Melvin Zammit għamel isem għalih innifsu u għal pajjiżu. Fil-ġimgħat li għaddew Melvin intażel mill-Google fost il-finalisti ta' kompetizzjoni għall-imħuħ brillanti fil-qasam tat-teknoloġija madwar id-dinja. Għal-fażi finali Melvin kien mistieden f'Palo Alto, California, fil-kwartieri ġenerali tal-Google, fejn 15 il-finalist urew xogħolhom quddiem ġurija esperta. Sħabi bħala proġett ġifieri għallu li speċjali kompless u hekk oġobhom bħala proġett u hekk anke press li fi ħafna dwar u hekk jintaġob ħafna mill-pubbliku u hekk. Il-judges ukoll tawni feedback tajjeb ħafna ġifieri, kien hemm judges li għandhom esperjenza fuq screens u hekk ġifieri għallu li anke jistgħu jgħinuni fil-futur. Melvin kien impressjonat minn dak li ra madwaru fil-kwartieri ġenerali tal-Google, fejn esperjenza fost l-oħrajn il-prototip tal-karozza li taħdem mingħajr xufier. Ma' One News tkellem dwar l-entużjażmu li bih jaħdmu l-impjegati ta' Google. Sejt li l-għagħat il-nota naħseb ħafna lob. Il-ħaddima l-employees għandhom ħafna lob sejt toys biex jilabu. Fil-fatt għandhom ħaġa speċ ta' l-ħaddima jippruvaw flaxija jibatuhom id-dar, jippruvaw żommhom li morru d-dar speċ ta' mhux ħallhom fuq ix-xogħol għax ħafna minnhom ikunu jibqgħu hemmhekk fil-fatt. U għaltaqgħu wkoll fost l-oħrajn ma' Vint Cerf ikkonsidrat bħala wieħed mill-missirijiet tal-internet. Melvin Dergburi li permezz ta' xogħlu rnexxielu jitella l fuq isem pajjiżu f'dan l-ambjent professjonali. Il-fatt ħossok proud ħafna meta tibda tara b'nadar ta' Malta u ġifieri anke speċ ta' isem Kirkop ir-raħal tiegħi speċ ta' jkun jietek il-vleġġa fejn Kirkop u distanza li hemm sa' Kirkop b'nadar kull imkien status u għalkemm ix-xogħol tiegħu diġà ġibet l-interess fosthom tal-Istitut ta' CERN, Melvin qal li għalissa ser ikun qed jamplifika fuq il-proġett preżenti u qed jippjana li jkompli l-istudju tiegħu fl-Università ta' Malta.